Ir-raħal pittoresk ta' Witilajn se jara proġett bżonjuż ta' riġenerazzjoni sabiex jerġa' jibda jattira l-eluf ta' turisti li qabel kienu jmorru jitpaxxew bil-baħar tal-madwar. F'konferenza tal-aħbarijiet fix-xatt ta' Witilajn ġie spjegat kif permezz ta' kompetizzjoni għad-disinn il-periti u l-inġiniera fost l-oħrajn jistgħu jressqu l-qudiem il-proposti tagħhom għal din ir-riġenerazzjoni. Is-Sindku ta' Witilajn Mario Calleja spjega ma' One News kif proġett bħal dan mistenni jerġa' jagħti l-ħajja liż-żona ta' ħdejn il-baħar filwaqt li jagħti spinta akbar lir-ristoranti tal-Inħawi. Ilu ma ntmiss xejn hawnhekk kważi 35 sena u issa wasal il-waqt illi jsir xi ħaġa. U kif qal anke tajjeb illi minn meta nagħlqet il-ġermalaw ġifieri qed immorru 16 sena ilu hawnhekk il-mutur tal-ekonomija fejn jitlu ristoranti, fejn jitlu stabbilimenti tal-itel mar lura, ma jfissirx illi ma mxewx, imma imxew biss bil-lokal, imxew biss bin-neighbors tagħna li ġew hawnhekk jieħdu bukkun, whatever, jieħdu drink. Dan il-proġett mistenni jara xogħlijiet fiż-żona tax-xatt, iż-żoni pedonali kif ukoll se jixpruna attivitajiet li se jtejbu l-kwalità tal-ħajja tar-residenti tal-madwar. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo saħaq li proġetti bħal dawn ikomplu jagħmlu lil pajjiżna post turistiku ta' eċċellenza. Fuq kollox irridu naraw li permezz tal-proġett intejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies u wkoll nollu l-livell tal-prodott turistiku ta' pajjiżna sabiex bekk wara nuqqas ta' snin ta' investiment inkun nistgħu naraw li l-Witilajn jerġa' jilħaq il-potenzjal massimu tiegħu. Fid-diskors tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Johan Buttigieg għal wieħed jista' jissottometti l-proposta tiegħu sad-9 ta' Settembru li ġej għand l-Awtorità.